Nhar it-tnejn kulħadd tal-belt sabiex insemmaw leħinna u nibatu messaġġ li l-pajjiż Malti huwa tal-poplu u mhux tal-ftit. Dan kien li stqar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta kien intervistat fuq Net FM is-Sibt filgħodu, fejn appella sabiex nhar it-tnejn kulħadd jingħaqad mal-Partit Nazzjonalista fi protesta sabiex il-poplu isemma leħnu. Dal-gvern għandu bżonn illi ikollu messaġġ ċar mill-poplu. Minnek li qed tisma' tgħidx għax jiena x'differenza ħanamel, int tagħmel id-differenza kif bil-vot tiegħek għamilt id-differenza fit-8 ta' Ġunju illi għaddiet u allura anke nhar it-tnejn. Inti trid tkun il-belt. Fid-diskors li wassal lil kap tal-Partit Nazzjonalista spjega li kienu l-Ministri Clayton Bartolo u Clint Camilleri illi taw 70,000 euro lil mara tal-Ministru fil-waqt li żgħażagħ Maltin u Għawċin qed jistudjaw u jistinkaw sabiex jagħtu lilhom infushom ħajja illi tixraqilhom fil-waqt li n-negozji u l-kumplament tal-poplu jagħmel sagrifiċċji kbar sabiex ikollu l-ħajja illi għandu bżonn. Kien il-kap tal-Partit Nazzjonalista li tenna l-appell sabiex il-poplu jingħaqad mal-Partit Nazzjonalista f'din il-protesta. Dan għaliex verament tagħmel differenza bħalma għamlet differenza l-protesta li saret barra Kastilja brabta mal-każ ta' Gian Paul Sofia bil-Prim Ministru jkun sfurzat illi jdur mid-deċiżjoni tiegħu. Kien il-kap tal-Partit Nazzjonalista illi b'risposta għal telefonata minn Żagħżugħa spjega illi Malta Żagħżugħa hija mimlija enerġija fejn appella lil poplu kollu illi dan huwa pajjiżu. Dan huwa pajjiżkom? Aħna qegħdin hawnhekk fuq quddiem fil-front line fil-Partit Nazzjonalista biex nimbuttaw għad-direzzjoni tajba, però dan mhux pajjiżna biss. Dan huwa pajjiżkom ukoll. Pajjiż tal-anzjani, tal-ħaddiema, tal-professjonisti, taż-żgħażagħ, tal-istudenti, tat-tfal, dan huwa pajjiż tagħna il-koll. Intant il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech spjega illi l-Partit Nazzjonalista se jkun qed jinvesti f'edukazzjoni illi tagħti spazju għal critical thinking fil-waqt li anke jħares lejn l-edukazzjoni artistika. Bernard Grech spjega wkoll illi għandna gvern illi ma jinvestix u li ma jridx jifhem lil poplu Malti fejn matul l-aħħar ġimgħa rajna l-avveniment tant importanti tas-Sigma li gvern Laburista ma pjanax għalih.